Grazzi tal-liet naqdu miħaj għawwek għadda forte vlog il-numru 13. Il-lum jgħat l-offiċju, pal-lum ġimma kienet festa u kont qed nitrażmetti mill-offiċju tad-dar, però hekk jgħat l-offiċju tal-ħamru. Grazzi tal-feedback li tibatu u l-messaġġi u l-mistoqsijiet tagħkom importanti bis-saħħa tal-mistoqsijiet tagħkom inkun nistantella dal-vlog. Nixtieq nfakkar illi jiena estate agent professjonali inni f'das-settur kważi 40 sena, m'iniex avukat, m'iniex notar u m'iniex perit. Però ovvjament nagħmilha ma' dan nies kuljum ma' dawn il-professjonisti u inkun inkluż f'kwalinkwa sitwazzjoni li konna li kol klijenti tagħna kemm min qed ibieħ il-venditur u kemm il-kompratur u ovvjament għalhekk naqsam magħkom l-opinjonijiet tiegħi fejn tidħol daw it-tip ta' sitwazzjonijiet, problemi għajt għajtilhom li trid. Fil-fatt, ħajkolli nammetti ngħid illi that's what makes our profession exciting, dal-problemi ki hu kollox smooth u kollox dritt kieku naħseb jiena liddejja tibta bniedem hekk. Mela, ħa niġu għall-ewwel mistoqsija u l-ewwel mistoqsija kienet tajtek. Għandi flet tal-kiri u ilu fuq sena vojt u għal daqstan dan il-flet ma jintuża minn ħadd. L-alqas jien ma kont immur. Issa ġew tal-komun u qaluli li rrid inħallas 300 euro. Avolja ma użajtux. U lanqas biss ersaqt lem. Dak vera rrid inħallas. Mela, meta inti xtrajt appartament, meta inti xtrajt proprjetà li fija komun, kellek lista ta' kondizjonijiet kemm fil-konvenju u kemm fil-kuntratt. U dawk il-kondizjonijiet trid tirrispettom. Tużah u ma tużahx. Għax inti xtrajt mhux l-appartament biss, xtrajt ukoll l-użu kultant ikollok it-titli jew inkella l-użu tal-komun għax mingħajr komun. Inti ma tistax taċċessa il-post li xrajt. U għal daqstant il-komun inti għandek parti indiviża tiegħu. Issa jew fużu jew ukoll jew kella jista' jkun illi fa kwist, jiġifieri inti tiġi wieħed mill-owners għall-komun. Għalkemm legalment huma żewġ affarijiet differenti, però at the end of the day ħadd ma jista' jħodlok id-dritt l-ebda sit ta' komun jista' jħodlok id-dritt li inti tuża il-komun jekk id-dritt qiegħed speċifikat fil-kuntratt. Jiġifieri għalija kważi l-effett ta' żewġ da daw iż-żewġ kondizjonijiet użu jew kellha ownership huma kważi l-istess. Id-differenza hi illi inti ma tistax tbieħħa semek tal-komun illi tkun assurda u stupidaġni mill-kbar legalment tista', però tkun qed titlef l-aċċess tal-post. Issa il-kondizjonijiet jinkludu illi inti trid tidħol f'assoċjazzjoni l-ownership association, l-owners association. U bil-fors, jiġifieri di qiegħda miktuba fil-kuntratt. U hekk inti xtrajt dil-proprjetà ilu ħafna fej il-liġi ta' l-association kien għandha maffurmaċruha xorta
legalment int trid tipparteċipa fl-ispejjeż u t-tindif ta' dan il tal-komun. Id-differenza hi l-assoċjazzjoni tispeċifika hemm memorandum, ikun hemm bank account u accounts, darba fis-sena tal-inqas irid isir meeting bej l-owners kollha, ikun hemm projections sa jsir għas-sena d-dieħla u fejn sa jintefqu l-flus. Issa, apparentament kif qed ninduna la hija ċifra tonda tonta, intkom għandkom speċi ta' kiti li naqbel miegħu ħafna. Mela, hemm żewġ tipi fiħalsu, jew ta' dis-sena u nefqu 2,123 euro biex tagħmel mhux numru dritt u division by kemm nies u bliedem li tħallas, però la huwa numru dritt ġeneralment jintefqu inqas, però differenza tal-flus tkun qiegħda f'dal bank account u qed hemmhekk biskop. Ħalli meta tinqala xi ħaġa kbira, pereżempju, jien naf hemm bżonn tibdlu ir-railing kollu tal-komun li jiswa 1,000 ta' euro. Inti semek ta' dik is-sena ma taċċedix it-300 euro għaliex ikunu diġà mġemmajn ġo bank account fejn inti darba fis-sena għandek dritt ta' kopja tal-accounts. Issa, paċċens, tużax u ma tużax, huwa dritt u kundizzjoni fuq il-kuntratt u inti trid tħallsu. U huwa kważi dritt l-istess illi inti la inti xtrajt appartament u inti iffermajt li tipparteċipa fil-komun tużax u ma tużax inti trid tħallas il-porzjon ta' semek. Il-porzjon ta' semek. Għax bl-istess argument, immaġan inti tgħix fih dan 24/7 u taħdem mid-dar qed tużaħ il-ħin kollu u ta' fuqek jużaħ darba fil-ġimgħa. Ġifri inti għandek tħallas 8 darbiet iktar, kieku għax hekk iddawwar is-sitwazzjoni kif qed tirraġuna inti. All right? Tiġi zvantaġġat. Tajg li ma jinqat ma nitla fuq il-bejt u l-lift ma nużax għax jgħad ground floor, dawn huma argumenti li għandek tagħmilhom qabel ma tixtri il-post. La darba xtrajt il-post u fermajt li inti xtrajt b'dal kundizzjonijiet, m'għandek l-ebda argument biex inti tevita dan il-ħlas. U għalla ħares għandek argument biex tevita dan il-ħlas, taf kemm hawn blokok ta' appartamenti li l-maġġoranza tagħhom daw jintużaw staġjonali, jiġifieri jintużaw l-iktar pereżempju fis-sajf jew festi biss, huma appartamenti ta' rikreazzjoni, second homes. Alla ħares, mhux kulħadd iħallas semu, jew kulħadd iħallas semu skont kemm jużaħ, inkella il-komun jiżdinga ruħu. Meta ngħid il-komun, irridu naħħu l-fatt. Il-komun huwa mill-bib ta' barra għal dak it-taraġġ fejn hemm il-lift. Komun, dak huwa parti mill-komun. Komun huwa il-faċċati ta' qudiem u ta' wara tal-blokka, dak huwa komun. Ix-xaftijiet, dak huwa komun. Id-dranaġġ 99.999% huwa komun, jiġifieri għandek main wieħed u kulħadd imqabbad miegħu, dak hekk jinstat, irid jitħallas mill-account tal-komun. Għandek servizzi tad-dawl u ilma tal-komun, għandek it-tindif tal-komun. Meta ngħid tindif jista' tkun
anka l-bitħa tal-garaxijiet, per eżempju, ġeneralment ġo blokka flets, anka jekk tixtri appartament u garax, ikollok l-obbligu li titħol f'żewġ assoċjazzjonijiet. Għattaħill l-lejla. Żewġ associations. Waħda tal-appartamenti u l-oħra tal-komun tal-garaġijiet. Alright? U l-garaġijiet ikollhom rati differenti għax ovvjament il-maintenance tal-erja tal-garaġijiet hija ħafna inqas minn il-maintenance tal-erja tal-appartamenti, però inti titħallas semek ta' ġiex porzjonijiet. Hawnhekk Malta għandna proġetti fejn il-komun jinkludi wkoll il-ġonna tal-madwar, jiġifieri. Jekk hemm common area fejn fiha l-pjanti u s-siġar u xi communal swimming pool, all right? U titħallas ukoll semek tużaħ il-pool u proġetti kbar u seri ġeneralment għandek ir-rati per square meter skont kemm għandek kobor u ġeneralment jinqalbu fit tlieta. Għandek internal square meters, all right, kemm għandek area ġewwa mbagħad toħroġ rata per eżempju 5 euros per square meter kull sena. Għandek l-outside area, xaw min għandu parapetti kbar, l-outside area u emrat oħra għall-outside area u tarġa emrat oħra għall-komun tal-garaxi ġivri. Skont kem mur bil-garaxi, ekku 1 car, 2 car, jew 3 car, skont kem fiħ square meters, inti tħallas bil-rata ta' kem għandek square meters għall-rata esistenti. Jiena ngħidlu dawn, meta inti xrajt appartament, għalkemm xrajtu freehold, huwa mhux freehold għaliex. Għax għalkemm għandek piż fuq l-art, għandek piż fuq l-użu tal-post li dak ma tistax lebda tifdih, dak vera ngħidulu perpetu, dak vera li ma tista' tifdih qatt por jibqa' hemm għal dejjem, għax meta ngħidu ċens perpetu. Laqas issa il-propja kelma perpetu li tfisser għaldejjem, fiċ-ċens perpetu, laqas huwa verità għaldejjem li għandek tajjeb illi jekku perpetu biss ma jola qatt. Ekku perpetu rivedibbli jola skont il-kondizzjoni li għandek fil-kuntratt. Jiġifieri il-propja perpetu għandna nużaw għallum, alright, fejn tidħol spejjeż tal-assoċjazzjoni u tal-komun. Li dik dvarja, għaw, bint dvarja minn sena għal sena, għaw minn dvarja kull sentej u kull tlieta. Jekk jolew l-ispejjeż, jekk fid-deċiżjonijiet ta' darba fis-sena tal-association jiddeċiedu daw li l-komun l-intratura ta' ġewwa jagħmlu air condition u jwaħlu ġiex air conditioner ġo fiha, dak titħallas mhux tal-ispejjeż tal-air condition. Ispejjeż tad-daw, jekk jivvutaw favur u inti bista stieni jew tkun kontra, il-maġġoranza tirbaħ u għal daqstant bil-fors illi inti titpartiġu. Jekk ma joġbokx, l-unika way biex toħroġ minna da, hija li tbih il-post u min sa jixtri minn għandek irrid jidħol fl-istess żarbun tiegħek. Ma tistax inti tnaqqas xi kondizzjoni milli inti għandek meta inti tbigħu. Ma tistax. Laqqas jekk trid u bil-fors trid l-ebda notar. Alright, mhux se jagħmellek kuntratt b'kondizzjonijiet differenti milli inti għandek oriġinarjament jekk ma jkunx hemm kuntratt irreġistrat u insinwat li dik il-kundizzjoni nbidlet. L-unika
Unikament il-kondizjonijiet jinbidlu biss b'kuntratt. Għalhekk jien tiltaqgħu pereżempju kollha u tiftehmu kollha. Alright, illi jien naf il-lift mhux se jibqa' jintuża u ftehmtu kollha. U tmorru għand notar, tirreferu għal kuntratti tagħkom u tiftehmu kollha li l-lift ma jista' qatt jintuża u timbarraħ bil-ġebel. Jekk tagħmlu kuntratt bin-notar u dak il-kuntratt jiġi insinwat, daqskemm hu insinwat mal-gvern, il-kuntratt tal-akkwist tiegħek iwa hemmhekk dak iseħħ, hemmhekk issir il-bidla, imma jrid jiltaqa' kulħadd irid iftiehem kulħadd u jrid isir ftehim bil-miktub bin-notar u insinwat. Importanti jkun insinwat. Inkella kif tajt il-liġi. Jekk mhux insinwat, it's not even worth the paper written upon. Laqqas il-kondizzjoni laqqas tiswa daqs il-karta li hemm miktuba fuqha. Għax fejn tidħol proprjetà u għalhekk toġob il-proprjetà u Malta, għax jien għalija waħda mill-iktar affarijiet safe, alright, safe, naħseb waħda mill-iktar affarijiet safe iktar minn pajjiżi oħra, alright, fejn jidħol trasferiment ta' proprjetà. Għax kollox irreġistrat pubblikament, ir-reġistru pubbliku u jien għandi dritt ikolli l-ID card number tiegħek u mhux nagħmel riċerki fuqek u nara jekk vera dak il-post jew inkun naf x'postijiet xi proprjetà għandek fuq isbek kulħadd jista' jagħmilha di għax dak huwa reġistru pubbliku. Bl-ID card number jien nista' nagħmel riċerka fuq kull ċittadin Malti. U di importanti, mela, biex niġu għal mistoqsija ta' da' senior, ħajkolli ngħidlek illi iva tista' tieħu l-parriri tiegħek mingħand l-avukat notar preferut tiegħek, però daw se jgħidulek la inti kommettejt ruħek u xtrajt dik il-kundizzjoni u żajtu u jew mhu żajtux. Alright, int tittipparteċipa bil-fors, alright, skont il-ftehim li għandek. Mela, ħammorru għal-mistoqsija l-oħra. Tajba li. Edin nikkonsidraw nbijaw id-dar tagħna. U ovvjament xtaqna nbijawha aħna mingħajr l-assistenza ta' xi aġenzija, grazzi sinjura. Issa, meta għadna lil tal-familja, li se nagħmlu tabella for sale by owner, kien hemm minħassibna. X'inhi l-opinjoni tiegħek? L-ewwel nett, l-opinjoni tiegħi jien għalija f'da żminijiet jekk inti ma tużax aġent għandek kull dritt. Però il-ħess li kultant ikolli ngħid, ħafna nies ma japprezzawx ix-xogħol tal-aġent. L-aġent mhux biss juri il-proprjetà ta'. Din eħħuha mir-rase, ġieli għajlek sewwa ġibt il-klijent darb tej u ħadd toħodli 10,000 euro. Mela inti din, mela int sal-ponta ta' mrieħek tara, solita, ħanedilkom x'inhi il-ħajja tal-aġent. Mela l-aġent l-ewwel ma jrid jagħmel isib il-proprjetà. Jew jista' jsiba minn database komuni li jkollu mal-kumpanija tiegħu u jista' jkun ukoll għaddej u jitkellem man-nies u jsir jaf b'xi proprjetà. Mela, ħanajdu jsir jaf b'xi proprjetà. Dan irid jiltaqa' mal-owner, irid jikkonvinċih biex l-owner iħallih jimmarketjaw jbiħħaw u koll, alright? Irid jidħol jara l-aġent u mill-esperjenza ta' aġent u l-lum il-ġurnata b'wiċċi minn qudiem ngħid li aħna l-lum nies kwalifikati,
All right, daqs kemm hu kwalifikat notar, daqs kemm hu kwalifikat avukat, daqs kemm hu kwalifikat kull professjonista ieħor. Illum aħna kwalifikati, all right? Illum ma tistax tgħidilna iktar cowboys, għax illum biex tkun aġent liċenzjat tal-proprjetà ma tistax tkun bniedem sempliċi, all right? Ma tistax tkun bniedem tat-triq. Fis-sens mhux għax tat-triq. Irid ikollok ċertu IQ u tittamel ċertu studju u rid ikollok training tajjeb, speċjalment mhux fil-kors biss għax il-kors fih l-għadma tiegħu, all right? Imma jrid ikollok min jigwidak on a day-to-day basis inkella. Ma tasalx li tkun liċenzjat bħal estate agent, all right? Ma tasalx. Mela. Wara dal-estate agent jidħol ġodarek u mid-daqqatajn, alright, mid-daqqatajn, alright, da qed javalju għalhekk id-dar kemm mod legali u kemm mod finanzjarju jiġifieri. Waqt li qed nara d-dar jien, qed nara l-ptieħi, qed jagħmlu sens il-qisin tal-ptieħi, il-kmamar, alright, il-faċċati, alright. Jekk għandi dubju, ħanżaq sik għall-kopja tal-kuntratt. Għalfejn sabiħ. Jekk hemm xi ċnus. Jekk hemm xi ċnus nixtieq nara kopja tal-kuntratt, nara x'kundizzjonijiet hemm ta' ċnus. Għax ħafna nies tiskanta għaw ħafna nies laqas biss jafu li għandhom ċens jew nesew. All right? U għaw ħafna nies laqas jafu x'tip ta' ċensaw x'għandhom? Ejwa, għandhom 50 euro ċens, għandhom 80 euro ċens, imma x'tip ta' ċens, mhux perpetu, mhux perpetu, jien naf x'inhu, inti tajli x'inhu, u hekk ma taf x'inhu, ġibli kopja tal-kuntratt. Mela, li qed ngħid fil-qasir huwa dajjen, meta aġent ġi ġodarek qed jiffiltralek u jwettilek it-tapit. Ħalli fil-proċess tal-bieħ, all right, ma jkunx hemm problemi. Aħna wittu, all right, inwittu it-triq, ħalli t-tranzazzjoni tkun smut kemm jista' jkun. Jiena kont f'konveni u f'kuntratti li kull ma nagħmlu biss nofsija. Tant ikun hemm kollox sew, all right, illi kull mandu u notari ma jkollhom xi problemi fuq akwist, fuq titlu, jew xi kondizzjonijiet li fuq il-konvenju ma darux kemm issir. Isir konvenju u mbagħad waqt ir-riċerki nindunaw, all right, illi hemm lista sieħa ta' affarijiet li ma tlix bihom daw. Irdu namlu emenda tal-konvenju, jew kella l-kontratt, irdu kun fuq il-propi affarijiet. Daw l-aġent jagħmilhom u l-aġent ma issa jiċċarġjak jekk is-sejl ma jgħinex hawn xi professjonista panna hawn xi professjonista li jiġi għandek u jaħdimlek u jagħmilek ħafna groundwork. B'xej kemm ġew aġenti ġodarek? Ha kellek id-dar għall-bieħ. Ġew 20-30 aġent differenti, il-wieħed ħallastu. It-satax l-oħra ma ħadux 1 cent minn għandek u kollha ġew mill-ħin tagħhom, bil-fuel tagħhom, bil-karozza tagħhom, bil-marketing, l-investiment ta' marketing li jagħmlu. All right? Issa nsertat. Illi dal-klient ġibtu darba għandek u ġbitu. Jiġifieri ta' kemm ġibt klienti għandek u ma ġbitomx. Dak ma tarajiex, għad ġib dak klient u ġbitu, qed tara bi kbira, ħanedilkom ħabib tagħna. Hekk trid b'xejn, tħabbad bib ieħor. Jew għamilha int. Però sa tagħmilha int, lest iruħek ħataffeċ, ara ma taħsibx li ma fihiex kost it-taffiġa, all right?
tinsiex il-ħobs li ħin min jafiklu. U da u ħobsna u nafu niklu xsew, specialment jien u minu bħali li ilu zmin twil da xol. All right? Jiena ta' xoli, meta murġu restorant, unikol ta' jieb, mux tal-li nħallas il-kont, tal-li forse nħallilu xi ħaġa tips, għax kellu servizz tajjeb u prodott tajjeb. U jiena mhux qed pretendi li t-tuna t-tips, imma tarax insa li tara. All right, xogħolna żejjed kemm hawn min jipprova. Għandi każ riċenti. Torrihom il-post u jipprovaw morru minn darek, u wara darek. Kollha labduhom ta, x'aħnajlek. Mhux kemm taf kultant, il-min tkun taf. U aħna nitkellmu bejn iedna. Vera kompetituri aħna l-aġenti, all right, u n-notara, però nitkellmu bejn iedna ta. U nissalva l-gwardjaw il-xuxin. Today I scratch your back and tomorrow you scratch mine. U DJBIN, l-aġent qed jiffiltralek il-post, qed jippreparajulek kemm għawaġ, kemm nitħoġu proprjetajin. Sinjura, għandek permess tal-post? Iva, nista' narah, please? Mela le, għax preparajtu, ta' smajtek titkellem fuq it-television? Sewa, sewa, tajjeb. Nara l-pjanta, u nibda ngħid, jieni qed fl-istess post taw. Jieni qed fl-istess post taw. Dal-pjanta tal-post, sinjor, dal-pjanta tal-permess, ta' permess, ma' dil-pjanta taw. Ħanajlek, sinjura, u hekk għandek bżonn iġib perita. Ġara mela, mhux pjanta, ma' il-permess. Fuq il-pjanta jgħat, il-post tiegħek. Huwa differenti minn di, il-bib ta' barra, laqas jgħat eżatt kif jgħat il-ħal oħra ta' fejn itur il-pjanta. Għandek ix-xaft, għandek l-għoli tal-kamra, għandek bżonn iġib peri. Issa da, meta niġu naraw biex indaħluh fis-sistema da. Qed diġà qed niggwidaw kif intuk pariri aħna biex tibda twitti triq. Immaġinak int kieku beta dirett, ġew da. Un bħadġ dejn, dejna. Daw kienu subject to bank loan. Daqqa sekki ma kienu subject to bank loan daw. Taħħi qabdu peritu. Taħħi fuq dal 150, 200, 250, 300, 400,000 ma jġibx perit, ma jħallas whatever. Biex jġib perit, ħaj jċekja l-affarijiet. U nibdew. Da mux jeddu mux tajba, bla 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 bla. Għawek għandek sitxur xol, sinjur għawek. Għawek tittamel sanctioning ta' 4-5 affarijiet differenti. U kellek il-klient da, x'taħseb sa jagħmel il-klient? X'taħseb sa jagħmel il-klient? Jekk kellu konvenju lest diġà affermat, għandu dritt iwaqgħu. Ġifieri kun ħaddak ix-xogħol għal xejn. Għandu dritt iwaqgħu. Għaliex għandu dritt iwaqgħu? Għax dak li wettu ma tistax ittijulu. Inti annessajt il-pjanta bil-fors waqt il-konvenju u aħna ninsistu li nagħmlu pjanta waqt il-konvenju u dik il-pjanta u l-post ma jaqblux. Allura għandu dritt huwa għax dak li inti wettu tinsiex konvenju huwa a promise of sale huwa wieda. Tnejn min-nies qed jiftehmu qed iwiedu lil xulxin. Wieħed biex ibih bit-tali kondizjonijiet u l-ħor qed jixtri bit-tali kondizjonijiet u qed jaqblu waslu fi qbil. Issa, dak il-kondizjonijiet li s-sita millek u ma jistax jagħmluk, dak il-konvenju jista' jaqa'. Jekk int vera ħadd grazzja miegħu dal-post u ma tixtuq għall-konvenju, tista' tistenna balla u bad nibdew bl-ispejjeż, taw min sa jħallasom? Mhux int is-sit. U għax jiena tajtek prestajjeb, u għax jiena għamiltek hekk, kemm il-darba narawhom daw l-affarijiet? Kemm il-darba narawhom? Alright? Imma aħna għax l-aġent għax minn għalik qed ħallas għal xi servizz hekk armejthom tips. Alright? Daw l-affarijiet nilqgħuhom mill-ewwel aħna. Mill-ewwel nilqgħuhom. Tkun għadok laqas ġibt l-ewwel klient. Ħalli meta jibdew jiġu l-klijenti. U għat li tiġu kurenti, għaddej il-proċess. Għaddej il-proċess. Alright?
ta' sanctioning sa' dakinhar tal-kontrat li ġeralment ikun 4-5-6 xhur wara, l-affarijiet ikunu diġà lesti. Jekk inti tagħmel konvenju ta' 3 xhur, 4-5, wara 5 xhur ħa tagħmel, mhux waqt il-konvenju nibdew bil-problemi. Użgur li tibda l-bank, mela l-bank batek għall-architect's declaration. Il-perit, tit-perit, il-perit ħeġi fuq il-post, għax irid jiffirma d-dokument, u llum hemm xejn mhux għal għajnejk, u sa tikmittew oħra daw tal-cowboys, daw fuq il-films, u qas għadek tarahom fil-films, hekk sa wara fir-realtà, illum il-ġurnata, illum il-ġurnata, u dik għandi mistoqsija oħra fuq għadi ta'. Għax aħna għandna dritt illum il-ġurnata, nsaqsu konk affarijiet personali, dik ma ngħidu personali, affarijiet personali finanzjari minn fejn ġibt il-flus. Jekk għandi dubju tarini anke bank statement ta' bank, għax aħna responsabbli, aħna l-aġenti nies responsabbli mill-FIU u ssemm mill-FIU llum nasab anke tfal ta' 5 snin jafu x'inhi. Kull jum tara fuq il-gazzetta, money laundering, money laundering, money val, u ħafna affarijiet oħra. Taqra il-gazzetta nofsa, alright, fuq money laundering u FIU. Alright? U l-luq bil-raġun, u bil-raġun, u iktar xogħol għalina, taf kemm nridu nagħmlu xogħol u nimlew formoli aħna, alright, wara li jsir, agreement. Alright? Hekk taħsbu, hekk hawn xi cowboy jaħseb li aħna neħdu l-flus ta' xejn. Iltaqa' miegħi ta' neħdu ejja mill-off stanar miegħi, alright, u nħorik il-proċess. U mbagħad x'għandek, marketing. Mela daħħalt il-post tiegħek, iggwidajtek biex tissanktjonjah li dan huma l-maġġoranza, mhux one off, mhux wieħed minn kull 10. 7 minn kull 10 ikollhom bżonn sanctioning, alright? U mbagħad nibdew aħna marketing minn flusna, minn flusna, għax hemm toqgħod tgħid għax Facebook, Facebook jekk tidu jaħdem, titħallsu. Alright? U tibda timmarketja, 200 mistoqsija u kif u kome u titwiġibhom daw u fiex kien jibadhom in-nies. Ħafna minnhom, il-mistoqsijiet. Fis-sitta u nofsa filgħodu, fi 11 nofsa billej, qed ta' kien ikun qed jaraw il-Facebook, jaraw il-proprjetà li aħna qed nimmarketjaw u jisaqsu xi ħaġa hu issa. Jekk ikunx id-disa ta' billej, jew 11 nofsa billej, jew sjata filgħodu, mhux l-ewwel darba, jibagħtu messaġġ. U twieġeb, u mbagħad tibda tħun nies, u mbagħad tibda tisma' l-kritika, u mbagħad dak le, u dak hekk, u dak hekk, u mbagħad. U mbagħad tibdew. L-ewwel problema intogħob. Kemm taħseb ħajħallihu li? U le issa għandna lura biex kemm ħajħallihulek. U intogħbok, ara ġib il-familja, mela ġiex meetings, 3 meetings, 4 meetings, 4 viewings, il-4th viewing fuq il-post għax l-aħħar wieħed bil-perit forsi minn li tiġi bil-perit qabel ukoll. Alright? U mbagħad nibdew ninnegozja għax u għax u għax u speċjalment ikollna. Speċjalment ikollok xi post tal-werrieta bejn xi 10 ta' xejn noħduhom il-flus aħna. Mela, ħarġu għas-suġġett. Issa meta għadna tal-familja biex nagħmlu tabella forsi bla owner, kim hemm inħassrilna? Eħe dak smart għalhekk ħassir. Ħanajlek il-Malti kif jaħdem, il-mentalità. Il-forsi bla owner. Tajba l-twaħħala, ma najdu tajba. Pero kif tħalli iktar minn ġimgħa lesti ruħek għall-kritika. Iktar qed tagħmel ħsara milli ġiet. Kif taqbeż ġimgħa ta? Għadhom ma biha wiex di, u mela fija xi ħaġa ħażina. U diġà ġejna u tafx kif aħna l-Maltin l-akstuwa. L-kelma l-akstuwa nibda nżidu magħha. Alright, u minn kelma tiġi paragrafu u minn paragrafu tiġi bibja. Kif tagħmel iktar minn ġimgħa? Ara kejt ħadd bih id-dar, ieħe. Forsi l-barone għaddi ġimgħa għaddi tnej. Okej, ti ma bijatix id-dar da. Min jafdi u dik mhux bħal tagħna. Kif kemm nisimgħu dal affarijiet ikkonfermali ġew kardona kux qed nissaġera.
Buonasera, ġusa għannis. Oraj, taf kem nismawga, eh? Umbaħt iktar għetta me reklam ħazin mill jetta mill-li tajjeb. Iktar għetta me l-ħsara mill-li tajjeb. Uħana id-lek għada. Kenna tabelli aħna. Aħna namlu tabelli u kol, ta? Rewet aħna namlu tabelli ġeneralment fuq propjetà li mhijiex qed tiġi abitwati, jiġifieri m'hemmx nies joqogħdu fiha. Dar antika, mitluqa, dar vojta, whatever, garaxijiet kommerċjali, flettijiet għall-kiri, ikunu vojta. Alright. Każi mhux wieħed dan, mhux wieħed. Tabella tal-owner for sale by owner. Tabda tix fija, tabella tal-owner. Ħames piedi, billboard, mhux tabella. Kien hemm każi, tanti kbira tabella, aħna qbadna sticker u aħħalniha fil-vojt tat-tabella tiegħu stess. Min taħseb iċemplu n-nies? Taf kemm kenna sales hekk aħna, taf kemm kenna sales hekk, iċemplu lill-aġent u ma jċemplux l-owner li għandu tabella 50 darba akbar minn tal-aġent. U għana jdeqem raġuni tali, għara ma taħsibx il-bajer injoranta. Il-bajer mux injorant, ħabib tana. Iktar kultant injorant, skużani ta' l-owners. Għax l-owners, meta tagħmel żaqqek u tikol waħdek u ġieħ ta' żaqq waħdek ikollok u dik nemmen bija jien, ħanajlek għaliex il-bajer l-għonet il-barranin 95% minnhom dejjem true and agent. Dik hija number one, kultura. U number two, jafu illi jekk l-aġent tefa' on the market, tefa' on the market għax tista' timbih. Taf kemm isiru proprjetà, taf kemm isiru konveni ta' proprjetà FSB u for sale by owners, FSB. U l-konveni jaqgħu fuq kriterji tekniċi. Fuq kriterji tekniċi. Tkun ħlejt għamilt konvenju ta' desaġur, għamilt konvenju ta' ħlejt sena minn ħajtek, sur owner. Għax da' kollu, ma ta' n-notar, xo n-notar, ma t-tekx tortu, l-axħar xarej, ħaj għamel il-riċerki tiju, bis uqqat jgħamil xoldu pju, jgħamil, mela fl-ewwel xar, jgħamil riċerki u rafe. Umbaħt, fl-axħar xar, jt jarġa jgħamil riċerki u affarijiet oħra. Għara fl-axħar xar, xarej tal-konvenju, il-notar jibda jgħamil xoldu. Alright, u hekk għandu jkun. Unsibu trak problemi li f'xarej ma tistax issolvihom. Taf kemm jaqgħu konveni. Mur, ħaqqek, taf għaliex ħaqqek jiebi, għax ridt tikol waħdek. U ma tifhimx u tittamilha li tifhem, għadija oħra owners, għalaf kemm owners jridu jagħmlu għal jifmu. Alright. Ma tifhimx, skużani, mhix aggressiv tal-lejla, imma jridu ndaħlu ċertu kultura. Jien il-nifta x-xogħol u niftakar u kont nieħu għalija għax jiena dejjem kemm jista' jkun ħadthom bis-serjetà u min jafni jaf li nieħu l-axxol bis-serjetà. Aħna konna sitru in-nies laqqas kienu jikkalkulaw, nies professjonisti laqqas iridu jikkalkulawna, ħasbuna ħanoħdulhom xogħolhom. Ħasbuna ħanoħdulhom. They look down on us bl-Ingliż. Najdu. Taf kem batejn, taf kem aħna batejna dal-affarijiet. Alright, għax maħniex, ma konniex aħna otorita il-licenzjata għara l-lum. Grazzi għall-otoritajiet. Mhux qed nitkellem politika, ta' issa ma naqbżux ġol-ħama. Alright, grazzi għall-otoritajiet illum il-ġurnata. Alright, aħna għanna vuċi, aħna otorita
daqs kemm hu awtorità professjonisti ieħor. U ħanajdlek, ara ma taħsibx hija xi ħaġa faċli li tkun estate agent lhom il-ġurnata. Qabel iva ta, alright, jiena meta bdejt daxjol, niftakar l-ewwel ġurnata, telfani fuq skrivanija, għalli għandek ġiex klijenti hawnhekk, telet is-segretarja ħames minuti għal mietni konna għandna bil-monitors dawk il-ħodor, m'hemmx kuluri u stampi, dawn ma kenux jeżistu, alright? Kif taħdem the database issa feċint. Jinek dejt, illum le, illum intu għom il-training, u għal intu għom il-training, kull ħorġu għom maħna, u jamlu xi xarejt li ta' maħna, un bat jihdu l-kors, hemm x'tomot, kważi kważi, mustan id-dejja ngħidha, il-kors ta' real estate, u għal-qas dak li nħojjin, qed nħojjin. It's a bit overdone for what we do, overdone. Overdone, mux naqra. Għed titallem daqsek, u ħatuża daqsek, dik kienet għanajt overdone. Għed titallem daqsek, u għed tuża daqsek. Alright? Pero, mem xej ħazin, imbilli titallem, laqqa xej, iktar ma taf, iktar aħjar. Ix-xoltana pero tittaġġorna ruħek il-ħin kollu. Bħal ħafna professjonisti oħrajn, speċjalment it-tobba, fej tidħol mediċina, u fej tidħol liġi, insomma kollox. Alright? Għax l-affarijiet jinbidlu mhux sa ngħid from day to day basis ta', imma qatt ma bdiet sena mod u spiċċat l-istess. Dejjem żdiedet jew inbidlet xi liġi tnejt li da jew erba', alright, u kif bdejna s-sena ma spiċċajniex l-istess għax kien hemm ċertu regolamenti, speċjalment illum il-ġurnata, dil-biċċa xogħol tal-FIA u ma qox nerġa' nidħol fiha, alright, hemm iktar restrizzjonijiet. Restrizzjonijiet. Alright, u hemm ċertu formuli u responsabilitajiet aħna l-estate agents. Aħna responsabbli tad-data, daqs kemm responsabbli notar ta'. Daqs notar eżatt responsabbli aħna. Da mhux qed nitkellmu ċuċati tal-lum il-ġurnata, jew tal-qgħu le dak biċċa state, dil-biċċa state agent spiċċat. Spiċċat. Merħula. Mela. U żgur li forse il-boy owner l-iktar ħaġa li tista' tagħmel ħsara lilek self-inflicted pain għajdu l-aħna di. Għax kif iddum iktar. Ħanajdu ġimgħa, insi għall-ġimgħa. Min xahar dik it-tabella int qed tagħmel iktar ħsara milli ġid. Barra l-fatt, illi jekk kien hemm foreigner barrani li jitħajjar mhux sa jċempel, mhux sa jċempel owner dirett. Għax jaf, l-owner ħanajdek, soqgħod indur mal-lew sajdiki. L-owner għandu dik id-dar. Dik għandu xi jbelek. Ħażina tajba mawġa u dritta, dik għandu u dik se jipprova jbellalek. Dik hija kelma, għax dik għandu. Alright? L-aġent, mhux bidek x'di, għandek min oħra x'tara. Tixtri di u tixtri l-oħra lill-aġent min tix sa taffetwaħ. L-importanti li tixtri b'għandu. Jekk ħankunu egoisti. L-owner dik għandu, dik joxej, dik joxej. Allora, la jaf li għandek il-flus biex taffordi għadik, dik irrit ibelek, u għifimni xirrit najt. L-agent, le, xtaħseb sinjura, tabberra sek xej, eħan għorik xaħġora, u ġili oxorejno, oxrim propieta. Lil-bajer, u kien hemm każi laqqas joġob hemm xejn laqqas. Alla folja fid-database, ħana nitkellem fid-database tagħna. Fid-database tagħna għandna 27,000 proprjetà live. Live, jiġifieri available. Għax id-database tagħna fiha fuq 60,000 proprjetà. Imma d-differenza huma sold. Alright? Imbijaw.
27,000 proprjetà live available. Jo, madonna, ma nsiblek x'waħda. Waħda toġbok. Ostra. Dik id-differenza għaliex għandek tuża għalhekk il-barranin l-aġenti l-ewwel tiffiltrata proprjetà li ffiltrata, proprjetà li tista' ssir tranzazzjoni mingħajr problemi. U x'interessant l-aġent li kollu proprjetà li tista' tinbih mingħajr problemi. Għax aġent jitħallas bil-commission m'għandux paga u meta jitħallas bil-commission meta jsir il-kuntratt, meta biex tal-lenax problemi, saret il-tranzazzjoni għal-flus. Allora l-aġent ħajorik proprjetà li tista vera timbieħ. Illum mhux għadha, tista timbieħ. Mhux titamel proċess ħieħ ta' problem solving biex tkun tista timbieħ. Dik l-aġent mhux interessat li jbieħha. Għajdika ħela ta' ħin minn tista tal-aqad deal għax imbilli tagħmel konvenju. Il-konvenju huwa l-ewwel step ma ħadx 1 cent. Ħafna karti u ħafna telefonati għax mill-konvenju għall-kuntratt qed tkun ma tafux għalmin mhux tas-settur kemm il-telefonata ssir u jsuttur tal-aġent u hekk isibu xi ħaġa jsuttur tal-aġent u taf kemm insolvu problemi aħna, all right, bejn il-konvenju u l-kuntratt. Ma ntkomx għalmin mhux tas-settur, ma jkollkomx idea. Għan għajdlek, jina nħoss għat irrit nara estate agent f'għada finanzjarja bħal ċertu professjonisti. Mawx, zgur, estate agent. Però għat jgħamil xogħol daqs professjonist professjonali. Daqs bniedem għandu karriera professjonali u licenzjat. Estate agent ma jaqlax dak il-flejjes kollha mijiet tal-eluf. Nifqu hemm, taf x'irrid ngħid. Mela, x'inhu l-opinjoni tiegħek? Tagħmilx for sale by owner man. Tagħmilx. Jekk trid timmarketja int uża mezzi oħrajn, imma tabella fuq il-post tagħmilx jekk ma tixx tuża estate agent, jew inkella kun għaqli. Mhux għax jien estate agent da. Jien ikolli nixtri proprjetà. Jien personali Mario Fene. Mhux sar għajdek minn Malta jew għawdex għax Malta u għawdex għandna l-offiċini tagħna, naf xi. Però kif kellu l-bżonn insifer jien. U ngħid ara ħa nixtri fl-Ed Żgħir barra minn Malta sqallija pereżempju. Jien antaġent ħammur. Jien antaġent ħammur. Li jien aġent. Għantaġen, għax jina naf kemm jagħmel xogħol l-aġent. Meta l-familja tiegħi xtraw post għawdex mill-aġent xtrawh. Mill-aġent qatt idur magħhom u jorihom proprjetà wara l-oħra u jiġġilidilhom għall-prezz. Għax ħa ngħidlek. Meta titħaddet direttament ma' owner. Jien nagħmel jien qed nixtri u qed nitħaddet direttament mal-owner. Hemmhekk ħajkun hemm sitwazzjoni sensittiva mens. Għax taqa' personali tidħol ħafna supervja, tidħol ħafna supervja. Kulħadd sensittiv, kulħadd trid jagħmilha tal min iġżonnok, all right? Meta jkun hemm aġent, daw l-affarijiet laqqas biss, laqqas biss jitlu. Qatt għand rari ikun hemm owner u mmur b'offerta jekk din x'qed tipprova. Jekk dew sibu qed nipprova nagħmel xejn. Xejn qed nipprova nagħmel, qed nipprova insolvilek il-problema. Għax at the end of the day, int li ħadd bih il-proprjetà. Għax għandek sitwazzjoni, għax għandek bżonn biex għal-proprjetà, ħadd ma jbih proprjetà kapriċċ. Ħan solvi l-problemi, issa biex issolvi l-problema, tittaqta 2000 oħra mill-kont.
biex t-sorvi l-problema, t-tifdi dak iċ-ċens. Alla volja 10 euro. All-argument, all-argument biex n-vinta situazzjoni. Għax kuna mliet ta' situazzjoni. Le. Uża kollox il-mezzu kollha, tużax aġentek ma tix tuża aġent. Għamel inti, my friend, mhux problema. Però twaħħalx tabelli mad-dar. Umbagħadha qasirit ngħaddi aġġettivi iktar. For sale by owner. Mela for sale by min. Mhux by owner. Għax idda forte. For sale. Da forte jagħmlu, logo ta' da forte. Aħna maħniex dawk in-nies noqgħdu waħlu telefon just telefon number ta' biex jisek tqarraq mill-pubbliku biex in-nies jaħsbu dan l-affarijiet. Aħna ma nagħmluhomx. Alright? Ma naħluhom. Nippreferu. Nippreferu. U di għall-verità min jafni. Nippreferi. Nitlef naqrissa. Però nżomm l-integrità tal-kumpanija u tal-professjoni tiegħi. I'm sorry, jiena I don't. M'għandekx ċans nillapazza u għall-professjoni tiegħi, all right, l-isfel biex nakkomoda lil xi ħadd. No, I don't do that. I'm sorry. You know, I give you the best service you ever encountered. Dik hemmhekk I will promise. And will promise to go the extra mile. Alright, jiena nemmen ħafna biha. Under promise, over deliver. Jiena nemmen biha u min jafni u min għamel business miegħi min xtara min għandi jaf. Kif naħdem jien. Għalhekk il-ni 40 sena f'dak xogħol. Għax jaf kif naħdem jien. Però tikpari, my friend, illi tuża aġenzija. Iftaħ għajnejk. Ħanibda nagħlaq, guys. Nixtieq infakkar. Hemm x-xogħol tagħna. Nixtieq infakkar. Maxforte.online. Maxforte.online. X'inhi din Maxforte.online? Taf bi proprjetà l-bir. Edda tal-grocer, edda ta' mel-xarek, mhux palissa da. Ujja. Qed titkellem ma' ħabiba fuq telefon, qed titkellem ma' relatif tal-familja, sir taf li hemm proprjetà l-bir. Ix inhi jew għall-kiri. Jaf ikun ħanut, jaf ikun flet, jaf ikun villa, jaf ikun palazz, whatever it is, tal-ġebel. Alright? Jew irid jikri. Idħol www.maxforte.online u għandek formola erbanajns kollox e-mail address tijak numru tal-owner tad-dar jew l-proprjetà li hemm għall-bieħ jew għall-kiri xini d-dar ġifieri villa, apartment xej komplikata. U fejn jeda mhux l-indirizz, Paula, Hamrun, Sliema, San Ġiljan, Madlina, daqshekk biss tajdinna. Ħalli aħna nċemplu. Ħabib tagħna, sirna nafu, dan li ngħidu għandna, ħabib tagħna. Good afternoon, all right, instant telfek ġiex minuti, all right. Isma sirna nafu li għandek flett għal beħ il-birgu. Nistgħu ġenerawh. Għax għandna xi klijenti u forsi jkun tajjeb għalihom u nirreġistrahom għana. M'għandek l-ebda commitment, alright, m'għandek xi rbit, tista' tbijaw int, jista' jbijaw mitt aġent ieħor, aħna nieħdu l-commission tagħna biss jekk inbijaw aħna. Għandek qabti, jiġifieri m'għandekx assolutament x'titlef, ħanimmarkitjawh. Noħorġu flyers, whatever li noħorġu, aħna ma nitċarġjaw kxtijaw, alright? Aħna nitċarġjaw biss il-commission tagħna bħal ħadd ieħor, 5% plus VAT, jekk aħna biss nal-qoddil.
Jekk li mela li ħabib tagħna, ejja ttawlilha. Mmorru nittawlula, indaħluha fis-sistema. Kif iddaħluha fis-sistema, aħna nobotu lek email fuq dak l-email m'għandux nafu x'ismek aħna, ma jinteressanix li nkun nafu minn int. Email jista' jkun x'inhu dal-email, nobotu lek email, daħħalniha grazzi tal-li battinna dat-tarf. Aħna rnexxi l-għandaħluha, il-reference number hija din, aħna qed nibagħtulek link tal-proprjetà biex tara fuq il-website u tista' tikkonferma x'tidħol fuq aw tara r-ritratti, alright? Jekk inbigħu aħna għandek parti mill-commission. X'idda? Għandek parti mill-commission. U dan mhux 10 cents da jew 10 euros. Il-parti tal-commission għaddi ma ħriġx ċekk jew trasferejġi flus inqas minn 800 euro. Iwa 800 euro, mux tajjeb? Ta' xej. Ħadd biljett tal-lotterija u laqqas biss ħallas tal-biljett. www.maxforte.online. M'għandekx titlef win-win situation. Nu, nieħu pjeċir ukoll jekk tikkontattjawni via Facebook, il-retreat. Telefon number tiegħi 79 faċli 79 double 4 double 5 double 6 WhatsApp li trid tkun taf xi proprjetà għal kiri għal bih jew x'għad trid tixtri hekk trid tinformani jekk għandek il-proprjetà għal bih u trid li jien niġi ibatli 79 double 4 double 5 double 6 jew batli recruit arajn sorry vlog vlog eddaforte.com jekk tibgħat l-emails u niġi jien personali, mhux problema. Ġeneralment ma niġix waħdi, jew nġib xi wieħed ġdid miegħi jew waħda ġdida, alright, ħalli u xejn jaraw il-proprjetà, importanti li jaraw il-proprjetà. Stay safe, hekk għandi miktuba għax nagħmel naqra erba' punti biex ma ninsa xejn. Stay safe, proset, għatilkom proset il-ġimgħa l-oħra. Il-numri nizlin, jgħu għallum tisom 60, 65 il-lum. Nifilħu nizlu naqra oħra. Il-gvern il-lum ħabbar ħajbda jiftaħ, iskejjel minn nhar it-tnejn, sinjali kollha tajbin, għandna bżonn għax di affettwat ħafna anke kummerċ, jgħid ispeċina ħafna u solidarjetà kbira għandi. Ma hotel owners, ma restoranti, ma l-barijiet, all right, fil-li kien l-aqwa business u fil-li naħseb palissa ġihom l-ar business li jista' jkollok. Jalla il-bambin jgħaddi jiena b'wiċċi ġid. Kulħadd forsi noħorġu minnha di diġà ilna sena u nofs biha, all right, stay safe, evita, prevention is the best cure. All right, prevention is the best cure. Appella zaza illi kont zazuh ta' u għamilt kont niġi naqra naqawen u għamilt ksa bat li li jina impotenti jina xsa bat il-Covid, Covid jitmu, t-mux jina taqbat li li kienem sbin fej konna naħsbu għek, naħseb kullħat jaddim minna di. Di miex ċajta hekk m'għandekx rispett lejk innifsek tal-inqas ikollok rispett lejn ħadd ieħor. Lejn ħadd ieħor bħali, alright, jiena kelli stroke ħames snin ilu u ma nistax naffordja, alright, ma nistax naffordja li jkolli każi not necessary għan neċessarji għax kombinazzjoni, imma not necessary nevitawa di. Nixtieq nagħmel appuntamenti oħor magħkom għaddit sigħa stwinja u nofs. Nixtieq nagħmel appuntamenti oħor magħkom għal bħallum ġimgħa jekk għalha jrid nhar l-erba' fis-seba' u nofs ta' flaxija live fuq Facebook. Repetizzjoni tal-vlog tal-lum titlek għalha jrid il-ġimgħa jew l-ġimgħa d-dieħla. Alright, fuq il-YouTube channel kemm tad-daforte u kemm tiegħi personali, għax jien personali għandi YouTube channel ieħor. Grazzi u lejlet tajjeb. Narakom. Ciao.